tajba l-kulħadd, insellem lilkom bit-tislima tal-paċi tal-mulej minn dan il-post ta' Marija, illum l-erba. Lilkom li qegħdin issegwuna permezz tal-mezzi soċjali, partikolarment eżis emigranti u lilkom dawk li segwu l-UTV. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun magħkom il-koll. Ħuti, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem u bl-emin u billi ħallejt mirjieti ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. L-intenzjoni partikolari għal familji ċefaj u magro waqt li nitolbu għall-intenzjonijiet tagħna. Nitolbu Missier Qaddis fil-pjan tiegħek, rrid li jibnek jitwielet minn mara, ikun jobdija, għatina li nidħlu dejjem aktar il-ġewwa fil-misteru tal-inkarnazzjoni tal-verb tiegħek biex ngħixu miegħu ħajja moħbija fid-dinja sakemm immexxin bil-Verġni jom nidħlu ferqana fid-dar tiegħek tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Tkellem mulej għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien iż-żagħżugħ Samwel kien jaqdi l-mulej ma' Eli. Imma l-kelma tal-mulej kienet rari f'dak iż-żmien. Ftit kien hemm deriet. Ġara li jum wieħed Eli kien mistrieħ f'postu għax għajnejh kienu bdew jintfew u ma kienx jista' jara. Il-miżbieħ ta' Alla kien għadu ma ntefix u Samwel kien mindud fit-tempju tal-mulej fejn kien hemm l-arka ta' Alla. Il-mulej sejjaħ Samwel u dan wieġeb hawn jien u mar jiġri għand Eli u qallu hawn jien għalfejn sejjaħtli. Wieġeb ma sejjaħtlekx, erġa' mur imtet u reġa' mar jorqod. Wis-sokta il-mulej jisejjaħ Samwel u Samwel qam u mar għand Eli u qallu hawn jien għalfejn sejjaħtli. Wieġeb ma sejjaħtlekx ibni, erġa' mur orqod. Samwel kien għadu ma rafx il-mulej u lanqas kienet għadha ma tarfitlu il-kelma tal-mulej. Wis-sokta il-mulej jisejjaħ Samwel għat-tielet darba u dan qam u mar għand Eli u qallu hawn jien għalfejn sejjaħtli. U Eli fehem li l-mulej kien qiegħed isejjaħ iż-żagħżugħ u qal lil Samwel mur orqod jekk jarġa' jsejjaħlek wieġeb. Tkellem mulej għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. U Samwel mar jorqod f'postu u l-mulej waqaf ħdejh u sejjaħ ħafna drabi oħra Samwel, Samwel, u Samwel wieġeb tkellem għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. Samwel kiber u l-mulej kien miegħu u ma ħalla ebda kelma milli qal tmur fix-xejn. U Iżrael kollu minn Dan sa Birsaba għaraf li Samwel kien tassew profeta tal-mulej. Il-kelma tal-mulej.
Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek flimkien. Ittamajt b'tama qawwija fil-mulej u niżel ħdejja u sema lajta tiegħi. Ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu u ma jmurx mal-burin mogħtija għall-gideb flimkien. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Int ma titaxxaqx b'sagrifiċċji u offerti, imma widnejja inti ftaħtli. Ma tlabtnix vittmi tal-ħruq u tat-tpattija, imbagħad jien għedt hawn jien ġej flimkien, hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rieda tiegħek. Alla tiegħi dan joġobni, il-liġi tiegħek ġewwa qalbi flimkien. Xandart il-ġustizzja f'ġema kbira, xoftejja ma żommejthomx magħluqa, mulej dan inti tafu flimkien. Jekk joġobkom inqumu bil-wifqa. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej ma'kom, qari mill-Vanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu ħareġ mis-sinagoga u baqa' sejjer ma' Ġagbu u Ġwanni għand Xmun u Indri. Issa omm il-mara ta' Xmun kienet fis-sodda bid-deni malajr qalulu bija. Resaq lejja qabada min ida u qajjimha u d-deni ħallija u bdiet isservihom. Fil-ħaxija imbagħad finżul ix-xemx ħadulu qudiemu l dawk kollha li kienu morda jew li kienu maħkuma mix-xitan. U quddiem il-belt inġabret il-belt biħġara. U fejjaq ħafna morda minn kull xorta ta' mart. U ħareġ għad kbir ta' xjaten li hu ma kienx iħallihom jitkellmu għax huma kienu jafu min kien. L-għada fil-għodu kmieni, qabel ma żernaq, qam, ħareġ u mar jitlob f'post imwarrab. Xmun u sħabu marru jfittxuh kif sabuh qalulu. Kulħadd jistaqsi għalik. U qalilhom ejjew immorru band oħra fl-irħula tal-qrib. Ħalli nippriedka hemmhekk ukoll għax għalhekk jiena ħriġt. U dar il-Galilija kollha jippriedka fis-sinagogi tagħhom u joħroġ ix-xjaten. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kemm huwa għażiż għalina li bħalissa Ġesu qed ikellimni. Kull meta tixxandar il-kelma talla fl-ewwel parti tal-quddiesa, dil-kelma ssir ħajja. Aħsbu ftit xedna dalgħodu għaw jien. Hekk irrispondejna 4 darbiet. Hawn jien, bl-istorja tiegħi, bil-ħajja tiegħi, bil-mart tiegħi, forsi anke bid-dnubiet tiegħi. Hawn jien nixtieq nagħmel, ġej nagħmel dak li trid int.
Għaxem barra kulħadd jgħidli kif ir-ritjien, x'ħin ir-ritjien, meta r-ritjien. U dalodu għetlek hawn jien mulej, ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Din mhix leku ta' dak li qalet il-Madonna. Li tagħha qed nagħmlu llum qudiesa votiva il-Madonna Marija fid-dar ta' Nażaret illum il-jum tal-Erba'. Mhix jew illa leku ta' dak li qal dak iż-żagħżugħ fuq id-direzzjoni li taħ Eli meta l-mulej kien qed isejjaħlu jgħajatlu bismu. Kif isejħilna u jaf isimna u l-istorja tagħna, qallu tkellem. Jiena hawn il-qaddej tiegħek qed jisimek, tkellem. Eżistijej. Nimmaġina li int li qed tarani li qed tismani. Int li l-mulej qed ikellmek permezz tagħna. Tgħid imma jien x'qed nagħmel? Imma jien fil-ħajja tiegħi ta' kuljum kif nista' ngħidlu hawn jien? U fl-ordinarjetà, fl-affarijiet sempliċi ta' kuljum, jiena nibda tiela t-taraġ jew is-sellum skalluna u tarġa biex nilħaq it-tjubija, il-qdusija biex ninaqat ma' Alla. Kejf fl-affarijiet ta' kuljum? Jien marida, Fader. Ma nitħarrikx minn fuq is-siġġu tar-roti. X'nista' nagħmel? Jien ukoll jir-raġel anzjan. Kont intajjar in-nar, niġri minn filgħodu sa flaxija u naħdem. Illum il-muskoli ma jtunejx. X'nista' nagħmel? Nimmaġina li hemm l-istorja tiegħek u l-istorja ta' oħrajn li jgħidulek u d-dinja tatni tant fuq wiċċi, x'nista' nagħmel? Nimmaġina li jkun hemm nies u jgħidu jien għamilt ħafna żbalji li l-Madonna ħatilqani, dillhom ħelwa tiegħi ħatoħodni għand Ġesu, jien qtajt qalbi, jien nċert, jien nħossni waħdi. Il-paġna tal-Vanġelu tal-lum hija sabiħa. Għandek l-24 sija ta' Ġesu. Jekk indunajtu, San Mark qed jagħtina timetable ta' ġurnata ta' Ġesu, jiġifieri dawn il-ftit versi, l-ewwel kapitlu, 10 versi mid-29 sa 39 jagħtuna l-24 sija ta' Ġesu. Ġesu li qiegħed mal-oħrajn. Ġesu li jista' joqgħod waħdu m'għandu bżonn ħadd, għandu l-ġagbu, għandu l-ġwanni mal-oħrajn. Ġesu li jisma' l-karba tal-oħrajn u jfejjaq, jifrex ideħ u id-deni imur, jisparixxi. Mbagħad hekk dal-istess Ġesu finżul ix-xemx imur fell-iktar li jinġabru n-nies fid-daħla tal-bib tal-belt u qiegħed idejh fuq il-morda. Il-pjazza imtliet b'dawk li ma setgħux jimxu, ma setgħux jaraw, ma setgħux jisimgħu. Dawk li qatgħu qalbhom, min minna ma jħossux hemmhekk. Jidħol għand Ġesu jgħidlu, inti biss, fik biss, mingħajrek ma jiena xejn. Għatini s-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem. Mbagħad ikompli. L-għada filgħodu, mela wara li ftit qabel għalinna finżul ix-xemx, il-ġurnata ħad tispiċċa, l-għada filgħodu kmieni. U jerġa' jgħid qabel żernaq jitlaq għat-talb. Ġesu li bentalla li sar bniedem 64 darba fil-Vanġelu kollu, jgħidilna li jfittex il-kwiet biex jitlob. X'taqlima. Kif għandna bżonn in-nifs, għandna bżonn it-talb. Kif għandna bżonn l-ikel u x-xorb, ma nistgħux ngħixu mingħajr it-talb. Kif ħuta ma tgħix mingħajr ilma, hekk jien immut il-barra minn Alla. Jien bżonn li ninaqat miegħu. U mbagħad ħareġ u mar f'post imwarrab u qatt jitlob. U ma jaqax fit-tentazzjoni, għaw in-nies qed jistaqsu għalik. Ma jaqax fil-popolarità, ejja ħammorru x'imkien ieħor. Għax jeħtieġ li dawk in-nies ukoll
jisimgħu din il-kelma, jisimgħu dan il-messaġġ. Il-Madonna ta' Pinu iġġibna hawnhekk biex fl-ikona tagħha nindunaw illi jagħmel ħwejjeġ kbar min ifittex iż-żgħar. Iskiet il-qadi ta' kuljum, hawn jien il-qaddejja tal-mulej, dik li ċkejkna Alla kabbara quddiem u għamilha ommu, għażilha biex tkun ommu u għażilha biex tkun omna minn dan is-santwarju għażiż. Ejjew nitolbuh dil-grazzja. Mhux li nagħmel affarijiet kbar, imma li nitqaddes bl-affarijiet iż-żgħar ta' kuljum, anke dawk li forsi huma tqala għalija, l-istess laleb tiegħi, l-istess tendenzi xi kultant ħżiena tiegħi. Qaddisni Ġesu, f'dawn l-24 sija, nagħtihomlok biex jien bil-mod il-mod dak li hu ordinarju, dik li hija ġurnata mill-kalendarju tiegħi nkun kapaċi nniżżel fil-ħajja tiegħi dak li hu straordinarju, kemm hu kbir Alla. Marija saret is-sellum, minna mis-sema niżel Alla fuq l-art. U permezz tagħha turina kif aħna nistgħu nitilgħu is-sellum tal-grazzja biex naslu għand Ġesu. Amen. Ejja Spiritu Santu, issa illi kellimtna, enna biex inkellmuk, aħna ma nafux nitolbu. Allimna nitolbu kif imiss, inti taf xem f'qalbna, inti taf il-bżonnijiet, il-qtih il-qalb, l-inċertezza, il-biża illi jdawruna. Nitolbuk għal-Papa l-jum, grazzi li tajtulna, għall-isqof tagħna Anton. Tolbu għal dawk li jipritkaw, is-saċerdoti, illi jwaslu l-kelma talla. Anke bil-mezzi soċjali li toffri d-dinja fil-pulpti moderni tal-lum biex isir ħafna ġid, għax din il-kelma hija miraklu li jagħti ħajja. Nitolbu. Id-dinja mdendla mhux bi gwerra waħda, ħafna gwerer. Kważi kważi kif jgħid il-Papa, il-kelma gwerra saret moda. Le, din mhix it-triq li tallimna l-Madonna. Meta ġo Fatima tgħidilna jitolbu għal paċi, jitolbu għal konverżjoni. Le, din mhix it-triq li jurina l-Vanġelu. Glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet u jkun hemm paċi fl-art jekk ikonna nies ta' rieda tajba biex dawk li huma responsabbli jevitaw ħafna moħqrija, faqar, tixrid ta' demm. Jeħilsu l-umanità mit-tiranni u jsiru deċiżjonijiet tajba, mhux ta' ħażna ta' armamenti, imma ta' ħażna ta' mediċini, ikel u bżonnijiet ta' edukazzjoni li għandha bżonn il-ġenerazzjoni l-ġdida. Nitolbu il-mejtin tagħna minn dan is-santwarju, nitolbuk Madonna, għatihom li jaraw il-wiċċ sabiħ ta' ibnek, l-aktar dawk li kienu devoti tiegħek hawnhekk f'dan is-santwarju għażiż. Nitolbok għal dak il-missier li dalgħodu ħajibda il-kimoterapija. Għal dik il-mara li tixtieq u titlob tarbija. Għal dak ir-raġel li qata' qalbu mill-fiduċja falla. Nitolbok għal dak iż-żagħżugħ li se jibda s-seminarju. Nitolbok u jrodlok ħajr mulej Ġesu għal dawk li llum għandhom il-birthday, għandhom xi anniversarju. Illum l-erba' jiġu s-sena kollha jżuruk. Għal dawk li talbu grazzja u ma qelewx. Għal dawk li tilfu l-fidi u inti għadek permezz ta' Ummok Marija issejħilhom. Tolbu għas-saċerdot il-morda, irresqu t-talb tagħna minn idejn Marija u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija Omm Alla.
Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna niċċelebraw it-tifkira tal-Verġini Mqazza Marija. Inresqu mulej dawn l-offerti. Ħajkollna l-għajnuna ta' ibnek bħala bniedem li fuq is-salib offrilek lilu nnifsu il-vittma bla teba bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq u niżżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tassew mulej Missier Qaddis tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr, infaħruk, inberkuk, inxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija, il-Verġini ta' Nażaret li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu waqt li qdietek fil-ħajja tagħha ta' kuljum blawn jien tagħha turina kif inqazzu fl-affarijiet iż-żgħar dak li hu tiegħek biex iqarribna fl-għaqda tagħna miegħek, Ġesu Kristu Sidna. Għalhekk mal-Anġlu l-Qaddis ninfaħruku bil-qalb intennulek Qaddis. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu meta kien ser jingħata minn rajħ ħibata għall-ħobs radd il-ħaj qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara li klaħ l-kalċ, reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi jinħabbru għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, irroddulek ħajr, intoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu lill-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu semm mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Mulej, ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek li għalihom qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa. Ftakar fil-mejtin kollha, l-erwieħ tas-saċerdoti, l-erwieħ abbandunati, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazza Alla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel li magħhom infaħruk, insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu
kull ġieħ, kull glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna namlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewi jitqaddes ismek, tiġi salvatek, kull li tridi kif fis-sema egda fl-art. Obżna ta' kull jum għatina l-lum, ħafrilna d-nubietna, bħalma nafu l-minu għati għalina, u la daħalniex fit-tiġri, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tijak il-paċi fi żmienna, hekk inkunu ħilsa dejjem midnub u maħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għatija sliem l-għaqda li jintrid fint li tgħix fis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu il-ħaruf Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għal dilikla tal-ħaruf. O sagrament tamħabba slim fikru
فيك روحنا السي الفار بلاتمي. نطلبوا احنا ونجدوا التفكيرة الفيرجن مقدسة ماريا لقديتك في الدار تنازرت نردوا لك هاي اللي تميتنا مولاي بالجسم والدم عزيز تا ابنك. زومنا سلاحر مربوطة ميك بالمحبة. آمن لنعيشوا بيك وننجبدوا ليك بكريستوس سيدنا. آمين. اللي بالجورناتا تاليربا والورا 3 افي ماريات اللي طلبتنا المادونا كنا نعملوهم احنا ونيدوا الهتيهر باش يشرد دين الديفوتسيوني باش نفتكروا للجسم المادونا ما بقاش في القبر واللي راحنا النتامة للمحبة ما تموتقات لمن يمن ويعيش بالمحبة يعيش مع كريستو ومع المادونا الدية. مبات ورا من ريت منكم سندخل في الكابيلا الفتت مومنتي باش نكون نستا نطلب فتت اكتر. قال حفنا ناس اللي يدولنا باش نطلبوا عليهم نمن لياو منكم وكل والورا ورا من ريت منكم ندخلوا في الكابيلا. انتم مهرجين ام مساج اترا مربوط ما داك الزازوه من الارب لي المادونا كيف تاشيدا جورمنتاتا وستاس فرانجيسك بورتيلي دارت له 6 ضربات بالله حيعلق 100 سنة من موته في تجرانة أخرى. كل بولتين ادناتو تعريف دوار البياغا مهبية تيدو لشتانداش تقسم البياغا الريدنتور بسا اللي فوق السبالة ما تابينو بياغا مهبية. يما نافش من الشرط إما نحسب لي هونك يجو هفنا ناس ببياغي مهبية. المولاي معكم يبارككم الله اللي يستا كلش المسير اللي بين والسبيرتو السانتو. سليم عليك ماريا بالجرازيا من ديا القليلية من بالكنت فوسط النساء مبيرك الفروتا جفتيها بجسور. سليم عليك ماريا بالجرازيا من ديا القليلية من بالكنت فوسط النساء مبيرك الفروتا جفتيها بجسور. فلمكين مادونا تابينو سلطانة الفاميليا حرستك فوقنا دايم زون. مروا في الباċi تا كريستو. جيت قديمك قلبي كنت ما في داني اليوم تنسبي بما بتريد ناتي آفي ماريا فلمكين